L-attività tal-ħat fil fil-Gazin Nazjonalista tal-Marsa kienet id-dominata mid-divisa fiċi kap tal-Partit Nazjonalista Beppe Fenekadami, tant li l-kap tal-Partit Simon Buzuttil id-deċida li qablu għandu jitkellem l-istess Fenekadami. Dwar inkjesta indipendenti mill-iktar serja fkas tal-legat xasil ta' flus li setaw kienu ġejim mid-droga fejn instab li din waqfet wara l-tfacċa isem Fenekadami, Simon Buzzottil għal li danu kastat fieħta ta' tajna. Kull ġimma daw ikunu msakrin f'kamra iħablu rasom li l-min senħamġu l-ġimma d-dihla ek jamlu kull ġimma. Uddim il-partitari id-defendu blaħrax li l-fenakadami li sa' 48 seħ minn meta ħarġet l-inkjesta dwar il-kas Capital One. Fenekadami ma fittex ebda okkazjoni biex wieġe pal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, bekk minn flok sabken f'kazin tal-partit. Differenti minn meta għax rebaħ libel li dwaru emma mar jġri u ddim Kastilja f'konferenza tal-aħbarijiet. Għalli l-inkjesta Capital One ma sabet ebdaħtija minna ħatijaw, iżda fl-istessħin ħin l-l-mħalfin indipendenti li, li, li ridu jisalbuħ. U daw damu xar, xarrejn, tlita u erba u dej left bl inglis no stone unturned biex minna li jom jipprofaw jisalbu li li anke saj minn l attakka l-imħalfin. U wieħed mill-imħalfin huwa ex deputat laburista, u wieħed mill-imħalfin. Fena kadami provajdaw jdawwar favuri fejn tqal ċarotont li kien wara l tfaċċa ismu li waqfet l-investigazzjoni. Qalet ukoll ma tista' tiskludi blebda mod li dan ġara propju għalek. Però l-viċi kap kuntent għax ismu jissemmat li darbiet. Jiena nistieden li l-kull wieħed waħda minnkom, jiena nistieden lill-ġurnalisti biex jaraw il-rapport tal-inkjesta. Seba u paġna li fihom ismi jissemma tled darbit. Ma se għons li fen kun fil-konfront tal-Prem-Ministru u esponenti tal-Partit Laburista. għajjar korrotti, ħallelin u arriqa li t ta' pajizda. Fen li ismu semma fejn investigazzjoni ta' ħasil ta' flus fejn sparixxow dokumentu u ġraw għaffarit strambi għalli jam rebħa Fenekadami jista jitkellemek kax il-kapja poġġiaħ u mux jimħasseb binkjesta fejn tajt li investigazzjoni serja t-waqfet wara l isem Beppe Fenekadami. Ma kinux kapaċi sibu nitfa li ja nitfa fuq Beppe Fenekadami. Min flok jitlop li l-Fenekadami jerfa responsibilta, bużutti li rriti responsibilta t-intrefa min min investiga l-aħbar svelata fil moltu Today Fottubru li għadda. Min se jirfaħa il-responsabilta ta' erba xur ta' ħmeċ fuq Weppe Fene Min se jirfa il-responsabilta ta' erba xur ta, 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 ta' mikrofoni ta' superwa nimdefsin Weppe fene, kadam, fene Kadami?